Il-ħidma fil-qasam tas-saħħa trid tiġi diskussa mill-perspettiva ta' dak li sab il-Gvern fl-2013. Tlaqna minn sitwazzjoni ta' pazjenti fil-kurituri ta' Mater Dei, pazjenti li jdumu sigħat biex jinqdew fl-emerġenza, listi esaġerati ta' mediċini out of stock, listi twal ta' sennija għal operazzjonijiet u testijiet mediċi. Dan ma kienx aċċettabbli. U għalhekk fl-aħħar 6 snin wettaqna ħafna proġetti. Fl-Isptar Mater Dei, li nfetaħ ftit aktar minn 10 snin ilu u li diġà kien żgħir, inbdiet blokka bis-swit l-emerġenza li fiha llum hemm żewġ swali, l-MAU1 u l-MAU2. Ma dawn ġiet ukoll iżviluppata sala oħra, l-MAU3. Ġiet introdotta wkoll il-Hospitality Lounge. Ittieħdu diversi inizjattivi biex innaqsu l-listi ta' stennija, fosthom is-Sunday Initiative fejn bdew isiru operazzjonijiet skedati l-ħadd, kif ukoll ftehimiet ma' sptarijiet privati biex ċertu operazzjonijiet isiru fi sptarijiet privati u jħallas il-Gvern. Daħalna sistema fil-medical imaging fejn jaħdmu s-sigħat kollha, it-Twilight Initiative. Dan barra investiment qawwi f'dan id-dipartiment, fosthom MRI ġdida, Angio Suite, CAT Suite, CT Scan, Vascular u Contrast Ultrasound fost investimenti oħrajn. L-emerġenza tal-lum hija kbira doppju minn dik li kienet qabel. Ittieħdu wkoll ċertu miżuri biex ikun iffaċilitat ix-xogħol, fost oħrajn bl-introduzzjoni tal-Minor Care Clinic. Fl-aħħar snin ukoll infetħet emerġenza tat-tfal. Infetaħ iċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serentini Mamo, ċentru speċjalizzat li qed jiġbor taħt saqaf wieħed il-kura tal-kanċer. Fost l-akbar teknoloġija f'dan l-isptar huma linear accelerators, il-magni li jagħtu raġġi. Dan l-apparat sewa 20 miljun euro. Iżda llum għandna magni sofistikati li jagħtu kura bir-raġġi aktar diretta u ffukata fuq il-kanċer minn qabel. Daħħalna u għadna qed indaħlu mediċini ġodda tal-kanċer li jiswaw miljuni kbar ta' flus. Il-Gvern ivvota nefqa ta' 6 miljuni li bihom iddaħlu numru ta' mediċini għal kanċer tas-sider, tal-ġilda u tal-bużżieqa tal-awrina fost oħrajn. Nedejna għall-ewwel darba il-politika nazzjonali għad-diabete. Daħħalna mediċini ġodda għad-diabete u qed nagħtu s-siks b'xejn biex jiċċekkjaw it-zokkor lil dawk kollha li huma diabetiċi u jieħdu xi forma ta' mediċina. Madwar 27,000 pazjent qed jibbenefikaw minn din l-iskema. Ftaħna wkoll id-Diabetic Foot Ward. Eliminajna il-problema tal-mediċini out of stock, wassalna l-mediċini fid-djar tal-anzjani u żidna numru kbir ta' mediċini ġodda, fosthom għat-tfal bl-ADHD u għall-epatite C. F'dan ir-rigward nedejna pjan sieħ biex l-epatite C tiġi eliminata minn pajjiżna sal-2025. Sar ukoll pjan għal servizzi ta' saħħa b'xejn għal persuni transgender. F'Jannar tal-2015 sar l-ewwel ċiklu b'xejn ta' IVF, sal-lum twildu 135 tarbija. Permezz ta' emendi fl-att tal-protezzjoni tal-embrjun li saru din is-sena, mara issa tista' tiffertilizza sa' 5 bajdiet minflok 3. Se jkun possibbli wkoll id-donazzjoni ta' bajt u sperma. Fil-qasam tas saħħa mentali qed naħdmu biex nagħtu dinjità lil persuni rikoverati fl-Isptar Monte Carmeli. Bdejna programm ta' xogħol estensiv f'diversi swali tal-isptar. Dan se jkun proġett fuq medda ta' 5 snin b'investiment ta' 30 miljun euro. Fix-xhur li ġejjin se nniedu l-Istrateġija Nazzjonali għas-Saħħa Mentali li se tkun waħda mill-pilastri ewlenin tal-Istrateġija Nazzjonali għas-Saħħa 2020-2030. Dan il-Gvern jemmen li l-kura primarja hija pilastru ewlieni fil-qasam tas-saħħa, tant li llum mhux biss għandna ċentri tas-saħħa li qed joffru sensiela ta' servizzi ġodda bħal Digital X-ray, Anticoagulant Clinic, Plaster Rooms, Lifestyle Clinics, Sports and Medicine Clinic, Speech and Language Services u ħafna oħrajn. Iżda għall-ewwel darba f'20 sena għandna wkoll ċentru tas-saħħa ġdid f'Ħalkirkop. Flimkien mal-Ministeru Tawdex għaddejja ħidma għal ċentru tas-saħħa ġdid fir-Rabat. Għaddej ukoll ix-xogħol preparatorju għal bini ta' ċentru tas-saħħa reġjonali fin-naħat isfel tal-pajjiż, il-Pawla Hub. Proġett ieħor li se jitrasforma l-qasam tas-saħħa huwa il-Public-Private Partnership li l-Gvern għandu ma' Steward Healthcare. Dan il-proġett se jara l-bini mill-ġdid tal-Isptar Ġenerali Tawdex, l-Isptar San Luqa u l-Isptar Karin Grek li se jkun qed jispeċjalizza fil-ġerjatrija, kif ukoll il-bini tal-Iskola Medika ta' Barts li l-bini tagħha tilha ġmielu. Hawnhekk diġà rajna l-ftuħ ta' Stroke Unit u ta' OPU Unit. Baqa' diversi proġetti oħra x'inwettqu, parkett ġdid fl-Isptar Mater Dei, Outpatients Block u sptar ġdid akut tal-kura mentali. Biddilna u se nkomplu nibdlu u ntejbu s-settur tas-saħħa f'pajjiżna, filwaqt li s-servizz tas-saħħa l-Maltin u l-Ewċin jibqa' dejjem bla ħlas.
Is-snin li ġejjin se jkomplu jaraw tibdil kbir fil-mod ta' kif nagħtu l-kura u nħarsu s-saħħa. Avvanzi u innovazzjoni fit-teknoloġija se jagħtu aktar għodda kemm liċ-ċittadin kif ukoll lit-tobba. Il-prevenzjoni se tingħata priorità u l-ġlieda kontra l-obeżità trid iżżid. It-taħriġ lil professjonisti, metodi ġodda ta' negozjar dwar xiri ta' mediċini, kif ukoll li modernizzar ta' apparatu infrastruttura huma kollha importanti biex jibqa' jkollna sistema tas saħħa eċċellenti, sostenibbli u aċċessibbli għal kulħadd.